F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat kompla jħabbar proposti favur l-għaqal u effiċjenza. Joseph Muscat qal li poplu bil-għaqal jistħoqlu gvern bil-għaqal. Għalhekk qed jipproponi li jissaħħaħ l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali billi jingħata aktar poteri biex jinvestiga l-aktar f'każijiet fejn ikun hemm persuni li ma jkunux iridu jikkoperaw. Aħħu dejn l-Awditur Ġenerali billi nagħtuh aktar poteri. Aktar poteri biex jinvestiga, speċjalment fil-każ ta' persuni li ma jkunux iridu jikkollaboraw. L-Awditur Ġenerali jkun jista' juża dawn il-poteri jekk ikun il-każ biex anke jiftaħ każijiet passati fejn ma jkunx sab l-għajnuna ta' xhieda kruċjali. Dan nagħmluh hawnhekk fis-sens kollu tad-demokrazija, fir-regoli kollha demokratiċi u fir-rispett tar-regoli kollha legali. B'dan il-mod gvern ġdid se jgħin biex f'pajjiżna ikun hawn aktar kontabilità għal Joseph Muscat. Nemmnu li b'dan il-mod ħankunu qegħdin ngħinu sabiex ikollna aktar accountability f'pajjiżna, sabiex it-taxpayers ikollhom iktar assigurazzjoni ta' value for money biex kull każ li jista' jinqala ikun każ fejn inkunu rasna aktar mistrieħa li qed jiġi investigat u qiegħed jinvestiga ikollu riżorsi kollha u l-poteri kollha sabiex jasal sat-tarf tal-każ. Ta' kull sena r-rapport tal-Awditur Ġenerali jindika l-istess nuqqasijiet fih dan il-Gvern li jerġgħu jidhru fir-rapport tas-sena ta' wara. Bil-Gvern jibqa' jiddefendi lilu nnifsu u ma jimplementax ir-rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali. Joseph Muscat semma l-iskandlu tal-vet fejn fost oħrajn il-Gvern baqa' ma ġixxiex dwar in-nuqqasijiet indikati. Gvern ġdid se jkun differenti. Fit-tweġiba formali tiegħu għar-rapporti tal-Awditur, il-Gvern se jibda jinkludi wkoll il-passi li se jittieħdu biex in-nuqqasijiet jiġu indirizzati.